Inselmilkom ninsabu xarbis bot mill-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, elezzjonijiet li jaħbtu sentejn wara li l-Partit Laburista rebaħ l-elezzjoni ġenerali fl-2013. Għal dawn l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali, l-Partit Laburista għandu 177 kandidat. Il-tema mażula hija Malta Ottimista. I see the dawn of a new beginning. Malta Ottimista. Din hija t-tema tal-Partit Laburista għall-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali 2015. Elezzjonijiet li l-kampanja li jom bdiet propju l-ħadd filgħodu b'attività politika fil-Mosta indirizzata mill-Prim Ministru u mexxej tal-Partit Laburista Joseph Muscat. U din folla numeruża u f'diskors mimli ottimizmu huwa tkellem dwar ir-riżultati fl-ewwel sentejn tal-Gvern. Dawn kienu l-ewwel sentejn ta' riżultati. Iżda min jaħseb illi tajna dak kollu li nistgħu nagħtu ngħidlu il-kbir għadu ġej fit-3 snin li ġejjin. Huwa fatt magħruf li t-tendenza hi li l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali jintrebħu mill-partit li jkun fl-oppożizzjoni. Xi ħaġa li l-Prim Ministru Muscat irid li tinbidel. Huma pratikament ukoll kważi dejjem f'pajjiżna illi dawn huma l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li jirbaħu min ikun fl-oppożizzjoni u min mhux min ikun fil-gvern. U jiena għalhekk imma biktar kuraġġ niġi hawnhekk qudiemkom illum biex ngħidilkom aħna rridu indawru dik it-trend u nkunu gvern illi nirbħu l-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali li ġejjin imqarb maġġoranza żgħira kemm żgħira ħalli nkunu qegħdin nagħtu sinjal, Iżda għaliex Malta Ottimista? Malta Ottimista għaliex għandna pjan ċar. Dan mhuwiex gvern li jimxi xahar b'xahar jew sena b'sena, imma gvern li għandu roadmap li nafu fih ħadd wassalna, roadmap li qed iġġib ir-riżultati għal familji Maltin u Għawċin. U dawk li attendew għall-attività politika fil-Mosta, x'jaħsbu minn din it-tema? Fimni, dejjem tħares dejjem pożittiv u mhux toqgħod tara dejjem negattiv fis-sitwazzjonijiet li tkun fihom. Bażikament kemm ottimist iktar naħseb tista' timxi fil-ħajja. Le jien nara li bħalissa l-pajjiż mixi tajjeb, qiegħed mixi fid-direzzjoni tajba, l-ekonomija qiegħda titjieb, allura optimist illi l-ġejjieni kemm għalu liedi kif ukoll għalu liedi Malta hija ottimista. Libna l-folja u rridu nibqgħu mixjin bis-sistema għaliex bħalissa mixjin tajjeb ħafna u hemm bżonn li l-poplu jibqa' maqut kif aħna biex nibqgħu mixjin f'din id-direzzjoni. Il-poplu taħares dejjem il-qoddim, fiduċja f'meqed imexxih u kulħadd jimxi l-qoddim. Bin-negattività tal-oppożizzjoni maħna se naslu mkien. Huwa ċar evidenti ħafna li l-poplu huwa ottimist. U dejjem jittama u għandu fiduċja assoluta fil-Prim Ministru tagħna. Fil-waqt li dawn il-persuni ħarsu lejn l-ottimizmu b'mod holistiku, oħrajn speċifikaw miżuri li jagħmel dan il-gvern għal ġid tal-familji Maltin u Għawċin. Mit-tajb għall-aħjar mill-limbu ġaġenna. Il-ġid li jaw, benefiċċji soċjali, gvern tal-ħaddiem hu. Xi tfisser għalija Malta mhix jgħal quddiem b'ħafna affarijiet u bid-depożiti li hemm ġol banek, b'ħafna affarijiet bil-fjuwil jorħos, sinjali mixjin il-quddiem għax naħseb kieku mhux ħanibqu żejrin hekk. Ġvien nistgħu ħarsu b'ottimizmu lejn il-futur u x'hekk. Li saru jagħmilna kuraġġ kbir hux. Għalhekk il-futur jidher sabiħ, għax bli għamilna l-ekonomija tidher sejra tajjeb hu. Għalhekk tagħmel kuraġġ hu. L-elezzjonijiet tal-Kunsilli Lokali se jsiru f'34 lokalità, 26 lokalità f'Malta u 8 f'Għawdex. Għal dawn l-elezzjonijiet hemm 197,682 persuna eliġibbli li jivvotaw. Differenza snin preċedenti, dawn l-elezzjonijiet se jkollhom votanti iżgħar minn 18-il sena. Ħankunu qegħdin nagħmlu rivoluzzjoni sikta iżda kbira li ħadd tibdel wiċċ dan il-pajjiż u hija biss l-ewwel pass.
minn bosta passi oħra li ħajżommna bħala wieħed mill-iktar pajjiżi progressivi fl-Ewropa. Ħankunu għall-ewwel darba qegħdin nagħtu liż-żgħażagħ ta' 16-il sena iċ-ċans li jivvotaw fl-elezzjonijiet tal-kunsilli lokali. Fil-fatt dawn iż-żgħażagħ jammontaw għal 4,485 mill-persuni eliġibbli li jivvotaw. Għal dawn l-elezzjonijiet tefgħu in-nomina tagħhom 378 persuna. Minn dawn iridu jiġu eletti 224 kunsillier. Mill-kandidati kollha 177 persuna qed jikkontestaw l-elezzjonijiet f'isem il-Partit Laburista. Bħal f'kull proċess demokratiku, l-appell tal-mexxejja politiċi huwa biex in-nies jipparteċipaw bil-vot tagħhom. Mhux biss biex ikunu eletti l-kunsilliera, iżda biex jintbagħat messaġġ importanti. Il-mandat, il-missjoni, talba tiegħi lilkom huwa ikkonvinċu mqar persuna oħra biex toħroġ tivvota lil Partit Laburista, toħroġ tivvota għal dan il-moviment, toħroġ tivvota sabiex fil-11 ta' April nagħtu sinjal ieħor ċar illi verament Malta hija ottimista. Żewġ tiskejjel, żewġ lokalitajiet, żewġ bżonnijiet differenti. News.mt żar San Pawl il-Baħar u Pembroke. Huwa żmien sabiħ li fih tkun student, opportunitajiet f'pajjiżna hawn ħafna u ħidmet il-Gvern qed tassigura li kull student ikun jista' iwettaq il-ħolm tiegħu. Xhieda ta' dan hija l-iskola ġdida tal-Gvern li se tispeċjalizza fl-isports. Żorna x-xogħol li għaddej ġmielu f'Pembroke. Din l-iskola se tilqa' fih dana studenti bnietu subien minn Malta u Għawdex li jkunu temmew b'suċċess is-6 sena tagħhom fl-iskola primarja u li huma meqjusa b'talent u promettenti ħafna fil-qasam tal-isport tagħhom mill-coaches rispettivi tagħhom fih dan l-Assoċjazzjoni Sport Nazzjonali. Iltqajna ma' Pippo Giuliano li qed imexxi x-xogħol f'isem il-Fondazzjoni għall-Iskejjel Tagħda. Staqsejna x'mistennija naraw fl-iskola li se tkun qed tiftaħ bibiena fil-futur qrib. Aw klassijiet normali li jkunu fi skola normali fihom se jitalmu is-suġġetti ta' skola normali. Biss però mbagħad hemm affarijiet oħra li involvu sport. Bħal għandna sala kbira li hija multi-purpose hall. Se jkollna wkoll sala ta' 24 meters by 7 meters li hija kbira wkoll kollha l-ġinnastika. Mbagħad għandna science labs fej l-istudent ikun jaf kompletament apparti l-isport ikun jaf ukoll u jitgħallem ukoll kull neċessità li għandu bżonn għall-ħajja. Dan minn barra squash court, insomma hemm 20 disciplina differenti b'kollox u kollox beda minn idea u riċerka. Ir-riċerka kienet enormi. Ir-riċerka bdiet mill-ħsieb tagħha li l-ħsieb tagħha kien ġej ukoll mill-Ministeru mill-Ministru nnifsu. U mbagħad komplet minna bħala FTS fej stanna nkomplu bil-peritu bl-enġiniera nagħmilna riċerka wkoll barra minn Malta għax hemmhekk iktar qegħdin attrezzati biex inkunu nafu eżattament kif huma u x'jirrikjedi x-xogħol kollu. Sports fid-dinja hawn kemm trid, staqsejna kif intażlu li sports partikolari illi se jiġu Malma. Huma sport li ħanejtek aħna b'Malta nixtiequ li l-isport kollu intu spinta l-qoddim, però ma nistawx limitati u ma nistawx nagħmlu kollu. Però il-feedback li kellna minn kull imkien li l-ammont ta' sport li jista' jiġi prattikat hawnhekk fil-multipurpose għandek basketball, volleyball, il-futsal nifsu, għandek kull tip ta' sport li jintlab ġewwa. Għandna l-gymnastics li qed tiġi attrezzata għal kull tip ta' gymnastics, jiġifieri ġimnastika li jkunu għall-individu waħdu, rings, bars, se jkun hawn ukoll attrezzament għal l-atletika li hija ta' barra, jiġifieri sandpits biex jitalmu fuqhom, trek mhux kbira kemm xtaqna imma attrezzata biżżejjed biex jitalmu l-istart ta' tliela u dal-affarijiet. Jiġifieri għalissa se jkun hemm bħala bidu se jkun hemm ammont ta' sport mhux ħażin li se jiġi prattikat hawnhekk. Il-proġett huwa estensjoni tal-iskola eżistenti fejn diġà qed jattendu 120 student. Fost dawn diġà hemm min qed jispikka.
tfajla żejra ta' 13 sena li qiegħda hawnhekk fl-iskola sport ġiet mogħtija bħala l-isportiva żagħżugħa tas-sena. Hija waħda li qed tipprometti ħafna, jiġifieri hekk juri li biha l-iskola once li tkun qed tiffunzjona 100%, nistennew li l-livell tal-isport javvanza iktar. Il-binja nfisha ġabet magħha ċertu sfidi. Fis-sala l-użi diversi, pereżempju, it-tella u travi partikolari li kellhom jinħadmu fuq il-post minħabba d-daqs u l-materjal tagħhom. Prassi ġodda f'pajjiżna. Dan it-travu huwa propja 36 meters tul bit-2.2 oli. Kif qed taraw huwa hawn makkinarju biex seta' jsir da travu ma stajna naħdmu himkien għax ma jgħaddi mill-ebda triq innifisha f'Malta. Il-kobor jirrifletti l-ammont ta' studenti. Bħala klassijiet il-dinnaħa se tieħu mal-400 student. Għandha fejn tieħu ħanejtek 400 student. Da qed naqta barra wkoll il-science labs qed inħallihom barra u dal-affarijiet. Hija attrezzata wkoll apparti kollox bil-changing rooms li hemm bżonn, bil-showers li hemm bżonn, b'kull ħaġa li hemm bżonn. Attrezzata wkoll anke għal nies b'diżabilità. Badna triq il-kosta wasalna San Pawl il-Baħar. Hawn ukoll insibu ħtiġijiet partikolari. Fis-sena skolastika li jmiss din l-iskola mistennija tilqa' aktar minn 1000 student. Fil-preżent ċertu klassijiet qed iservu ta' 2. Spjega dan John Ketkuti mill-Fondazzjoni għall-Iskejjel Taqda. Fil-fatt tara hawnhekk li klassijiet għalkemm huma kbar il-klassijiet jekk tidħol fl-iskola ġewwa, hemm fejn hemm flok hemm 20 qisu ġiex klassijiet ġo fiha, allura ma jististax tibqa' sejjerek jiġifieri. Kien għalhekk li binja mal-ground tal-iskola qed tgħaddi minn bidla radikali. Fil-bidu kienet uffiċini tal-waterworks u xi sistema ta' drainage ukoll. Kien jisaw bħal uffiċini fejn jiltaqgħu il-ħaddiema tagħha u l-managers tagħha. Issa ġiet mogħtija lill-Education Department minħabba l-inħass dan il-ħtieġa, però kellu jsir ċertu strutturalment refurbishing għaliha fil-fatt qed isir bħalma rajtu diġà ġewwa wasalna għal kisiw hekk, però infetħu peress li l-klassijiet kienu uffiċini kienu użar, infetħu ċertu ħitan u qed isir kollox totalment mill-ġdid kemm toilets biex ikunu adattati għat-tfal, ġifieri ġibnija bażikament ġebbel u saqaf. Bħal fil-każ tal-iskola tal-isport f'Pembroke hawnhekk ix-xogħol miexi kif skedat. Ma x-xogħol huwa miexi tajjeb ħafna, fil-fatt within 3 weeks oħra jibdew jitwaħlu anke l-aperturi wkoll hawnhekk biex jibda jingħalaq il-proġett. Li qed nikkalkulaw aħna li sal-bidu tas-sajf aħna ħankunu ffinixjajnija di, tajjeb, u t-tfal għas-sena skolastika ġdida jkunu kollox in order li tintuża mingħajr problemi. Infakarkom li dan il-programm għandu ripetizzjoni li tixxandar nhar ta' 2 u nhar ta' 3 wara One Breakfast. Il-programm jinsab sħiħ ukoll fuq iċ-channel tagħna fuq YouTube u bħas-soltu nħeġġiġkom issegwu l-ħidma tal-Kamra tal-Aħbarijiet permezz tal-paġna tagħna fuq Facebook. Grazzi tal-li kontu magħna lejla, nsellmilkom.